Matul frar pajjiżna kellu l-ħames l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Statistika tal-Eurostat uriet li Malta kellha rata ta' qatt ta' 3.3%. Dan ifisser kważi n-nofs tal-medja Ewropea li hi 6.5%. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna naqset tul ix-xhur. Fil-fatt fi frar tas-sena l-oħra r-rata ta' qatt kienet kważi nofs perċentwal iżjed minn frar ta' din is-sena. L-aktar pajjiż brata baxxa ta' qatt kien ir-Repubblika Ċeka, segwit mill-Olanda, il-Polonja u l-Ġermanja. Dan filwaqt li l-Greċja kellha l-ogħla rata ta' qatt b'aktar minn 16%. Pajjiżi oħra brata għolja ta' qatt kienu Spanja, l-Italja u Franza. Il-Eurostat qalet li din l-istatistika ttieħdet eżatt qabel mal-pandemija komplet tinferex brata maġla u taffettwa anki l-postijiet tax-xogħol. L-istatistika tinnota wkoll il-qatt fost iż-żgħażagħ taħt il-25 sena. Fil-fatt stmat li ftit aktar minn 2,700,000 ruħ huma żgħażagħ qiegħda. Il-Eurostat spjega li l-medja tar-rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kienet tisboq dik tal-Istati Uniti. Fil-fatt fi frar li għadda qatt fl-Amerika kien 3.5%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.